Numru ta' tobba li tkellmu ma' Net News saħqu illi l-gvern qed jilgħab bil-kliem. Dan għaliex jekk ikollok stokk limitat ta' mediċini, xorta waħda hemm ċans kbir li fl-ispiżeriji mhux se ssib mediċina bħalma fil-fatt qed jiġri. It-tnejn filgħodu Net News għamel sensiela ta' domandi lill-Ministru Chris Fearn fejn min-naħa tiegħu stqarr l-ovvju u qal il madwar id-dinja hawn il-mewġ qawwi ta' nuqqas ta' mediċina. Li madwar id-dinja mhux qawwi. F'Malta da qed nagħmlu minn kollox biex il-mediċini li hemm skarsi fl-Ewropa f'Malta jaslu. Esperti mediċi sostnu ma' Net News illi jifhmu illi il-problema mhux f'Malta biss iżda mhux qed jifhmu għalfejn qed isir dan il-ħabi kollu min-naħa tal-Gvern dwar in-nuqqas ta' mediċini f'pajjiżna. Meta mistoqsi minn tal-istazzjon dwar in-nuqqas ta' mediċini partikolarment mistura għat-tfal, Chris Fearn sa illi fl-aħħar tax-xahar se tasal kunsinna kbira. Islu bħallum ġimgħa jew 10 ilu waslu stokk qawwi ta' mediċini ta' antibiotiċi għat-tfal u sal-aħħar ta' dan ix-xahar ġbir sa xar tiem. Mistax oħra ħajaslu 60,000 mistura ta' antibiotiċi ta' tfal. Ġifieri anke dik li inti semmejt illum mhux il-każ li hija. Ma xorta tfal għal-ġimgħatej biex jgħidu jiena tifel Għawlum. Ta' nispjegalek għawlum. Ma li stok limitat? Ironikament, waqt li kienet jindirizza din il-konferenza tal-aħbarijiet Fearn sostna li minn hawn u ġimagħtejn oħra il-qilna tal-influenza se tkun qed tonqos għal daqstant fi kliem sempliċi fl-ar żmien tal-influenza il-gvern ma ħasiblux u se jġib il-mediċina kif ibatti kollox. Intant, dwar il-kriżi fl-emerġenza tal-isptar Mater Dei, Chris Fearn qalilna illi kulħadd jieħu gost b'servizz li jkun konvenjenti. L-emerġenza nifhmu li jiena nifhem li ħadd m'għandu jistenna aktar milli hemm bżonn, il-konvenjenza hija xi ħaġa sabiħa. Iżda id-domanda tiġi waħedha. Għalfejn il-pazjenti qed jitħallaw sigħat twal fil-kuruturi, għalfejn il-pazjenti qed jinżammu fil-kantin tal-isptar bil-ħaddiema mhux ilaħqu minkejja sagrifiċċji tagħhom, għalfejn l-isptar Salluqa immexxi issa minn Stewart Healthcare mhux jaqsam ir-responsabbiltà mal-isptar Mater Dei bħalma suppost kellu jiġri inizjalment. Dan kollu staqsejnieh lil Chris Fearn bil-Ministru iwieġeb illi jrid jistenna li tinqata' s-sentenza mill-qorti. Jekk għandek l-isptar ta' Stewart li kien ta' Vitals għalfejn mhux qed jieħu il-load li suppost kellu jieħu. Saqsejtni fuq St. Luke's. St. Luke's għalaqtuh intkom il-Partit Nazzjonalista. Gvern taħallas ħafna flus. Però l-Gvern taħallas għas-servizzi ta' Għawdex u għas-servizzi ta' Karen Gregg. Jiena nistenna issa li l-eżitu tal-kawża li naħseb faqara 15 għalija u mbagħad immexxu minn hemmhekk. Francesco Catania, Net News.